qabel kont ħalli Inselmulkom sinjuri it-tnejn tal-karnivalu nilqawkom hawnhekk għal shooter. X'inti tagħmel? Qed nitfid-dawl dan. Qed naħlu dawl kbira din. Issa jiġina xi kont, iħassarna. Ejna naqla din. Ejja. Żomm, għattiqna qaċan. Kemm il-darba ħana għajżek, illi fuq il-mar ma tajx li l-kont jiġi joli. Ma tajx li l-kont jiġi joli. Anke jiġi joli. Anke jiġi joli. Nabdu l-pannelli. Pannelli. U sinjuri, jekk tagħmel is-solar panels, inti l-gvern nitik nofshom. Nistaw aħna. Aħla, x'inti tajt? Aħna ma nistaw kiku għawla eżempju. Iwa x'inti tgħid? Għax għawla għandu panel. Ma jkollniex panel dal-programm. Xidwejja, iqaf fajda ċajt vojt u ħadna raw il-rum. Fuq xiex qabżitlu. Illum għandi meeting importanti u biex taxxaq fid-9 ta' filgħodu. Allura ma tafx int bit-traffiku li ġieli tinserta ħsibtu naqra kmieni. Id-9 issa. Ejdu li antipatku imma bħal ma nagħmel l-isforzi jien biex dak li jkun ikun fil-ħin nippretendi li ħadd ieħor jagħmel l-istess ħaġa. Imma ma ġara xejn. Nifsi l-ġewwa forsi nqalalu xi ħaġa. Għandi meeting ieħor fl-10 ta' fiex xejn ġej. Da jgħidulu noqqas ta' rispett! Mela jien bħal kornut għattin iktar kmini mis-soltu biex nkunaw fid-9 għax jien nirrispetta l-ħadd ieħor u ma nippretendix illi ħadd ieħor imbagħad joqgħod jiġili kwanta tard, Da jkun il-ħin moħli meta jkollok ħin u appuntament. Żommu għax da kollu ħin moħli li rid impatti għalih billi noqgħod hawn tard u nispiċċa immur tard id-dar. Mara, bat messaġġ issa. Ankun naqra tard. Inti ġaħi għattat! Tulċina ja kornut! Xit wajjaq! Differu għet għal-meetings li n-nis jiġu tard ma jgħidulek xej toqtlok. U jekk taraw xi ħaġa oħra interessanti li tqabbiżilkom, ibatu ilna emmek jew? għandna l-WhatsApp Hemmhekk ukoll. ukoll, tajjeb. Forsi dak li jkun jippreferi. Wasal il-ħin biex naraw dil-ġimgħa x'rajna. Rajna. Kif xsattuni kont qed nikol ħasra. Iva, xkiel sabiħ. Laħam tal-bieraħ. Taf xi sejħulu int? Ara, laħam jiġi karne. U meta terġa' tieklu jiġi reincarnation. Imma kif imdawwar b'nies jgħidu ċajt vojt. Isma' trid tkun taf x'rajt? Mhux aħjar forsi joħroġ xi ħaġa ta' ġejt? Ara liħor, in mis-section tara li timmasturba. Ija rajna, x'inti tgħid ja ħasra tuża daw il-kliem. Anzi, int waqt shooter, Albert Marshall waqt il-konferenza. Kulħadd jitkellem fuq il-kultura llum. Jien literalment masturba meta jiġek. U kif jgħidu, ġaba bidejh is-sitwazzjoni. Ejja, kompli. U issa sibna vejikoli li jagħmlu ħafna ġid minn dak li ġili rajna qabel. Ejja naraw flimkien biex ħareġ dan. Xen nġbaw bil-mixi, naru silċin għawdu l-ħajja, mostri gbar sew uġrajja, draguni minn ta' Ara. U smawni, għalek trid toqgħod attent ma xiex taħbat, għax ixewwek naqra. Umżomma dak kien xrajna din il-ġimgħa jiena rajnek ikolkom aktar videos ibatuhomna x'aħna ħobbu nitqu u ndaqqu. Aj, maħdi rajna x'fija kemm tagħmel. U fihom ukoll daw tal-Kebs, kumpanija normalment kum blaħdax mhux nagħmel reklami tajjeb, għandhom jagħtu xi 3 miljuni f'taxxi. Ma tantxu xi reklam kbir, u hemm tinduna kemm kiber in-negozju ta' taxis. Jien taf x'nagħmlu biex impattu ilhom meta tibbukihom, nibdew nibatuhom lil Robert direttament, il-gvern u mela xejn irkupraw. Kom da, mela dik jgħallu mhux hekk. Għatlek xi ġrali? Ma ibbukjajt waħda minn dal-Kebs ta' Sliema x'jiena jekk biex ma għax nħħazja bihom imur, tajjeb, għavolja għandhom ituna, imma bihom imur. Nasal ta' Sliema u jien
tajtum lo cash. Cash. Tajtu 50, ma kellux bija. U kemm kien ġiet ir-rajt? 13. Għax kif il-bqija x'għamilt? Ġitidni nagħmel dan għatlu suq sal-melliħa u lura tas-sliema xejn naħlelu kilometri. Signori, nħallukom.